General Workers Union fid-Delaru ilha tirrappreżenta l-membri tagħha mill-bidunet li fetħet il-kumpanija. Kumpanija b'saħħitha, kumpanija li matul is-snin dejjem rat kif ħadet sib lil ħaddiema fis-sens li l-collective agreement għalihom kien xi ħaġa li dejjem kienu jagħmlu promova li jsir. U aħna min-naħa tagħna dejjem bqajna naħdmu id-fit mal-kumpanija biex intejbu l-kondizzjonijiet. Il-kondizzjonijiet reġgħajna f'dal-agreement reġgħu tiebu, reġa' kien hemm żieda fil-pagi, għaldaqstant sodisfatti li rġajna l-ħaqna ftehim u rġajna wasalna f'dan mument. Nixtieq minn hawn nirringrazzja ħafna lill-rappreżentanti tal-ħaddiema għax-xogħol siwi li jagħmlu u għad-dedikazzjoni li għandhom lejn il-General Workers Union u lejn il-kumpanija. Kif isir dal-ftehim kollettiv li ġie ffirmat bejn General Workers Union u l-kumpanija? Kuntenta ħafna li firmajna dan l-agreement ġdid ta' 3 snin għal Delaru Malta. Agreement li jagħti sens ta' stabilità akbar lill-impjegati kollha. Fil-fatt xtaqt nirringrazzja l-General Workers Union, shop stewards, it-tim tal-HR u l-kull min kien involut f'dan il-proċess. Proċess li issa jħalli l-kumpanija kompetittiva, fadal ħafna xi jsir f'dan ir-rigward, imma dan huwa pass importanti u pass solidu għall-futur. X'ifisser għalik dal-ftehim kollettiv li ġie ffirmat illum u x'importanza għandu? Nisab sodisfatta ħafna li ħaqna ftehim kollettiv ma' General Workers Unions u benefiċċju għall-impjegati u anke għall-kumpanija l-istabilità u għall-impjegati tagħna dejjem nippruvaw intejbu l-kundizzjonijiet tax-xogħol tagħhom huwa mod ukoll kif nirringrazzjawhom tas-servizz li jagħtu waqt li qegħdin hawnhekk fuq il-post tax-xogħol. U kif kienet id-diskussjoni ma' General Workers Union biex wasal għal dal-ftehim kollettiv? Komunikazzjoni kienet tajba, ovvjament iddiskutejna. However, il-ħaqna ftehim malajr ħafna nista' ngħid. Dan il-collective agreement li ġie firmat illum ikopri minn April tal-2020 sa Marzu, sal-31 ta' Marzu 2023. Dan il-collective agreement se jara titjib fil-ħajja u fil-kwalità tal-pagi u fil-ġurnata tax-xogħol tal-ħaddiema tagħna. U allura bis-saħħa tal-General Workers Union ħaddiema tagħna u bis-saħħa tal-management ukoll irnexxina nġibu pakkett finanzjarju tajjeb li jistgħu jgawdu l-ħaddiema minnu għal dawn il-3 snin li ġejjin. U x'kienet il-kollaborazzjoni bejn General Workers Union u l-kumpanija? Il-kollaborazzjoni li għamilna bejn il-General Workers Union u l-kumpanija Delaru kienet li appik li kien wasal biex jiskadi l-collective agreement tal-3 snin li għaddew, il-kumpanija min jedda ġiet awtomatikament fuq il-General Workers Union sabiex iġġeddet il-collective agreement il-ġdid. Dak wera sinjal ta' pożittività min-naħa tal-kumpanija tagħna il għaliex tatna sinjal li bħal speċi let's move forward minn dak kollu li kellna biex inżidu fuq dak kollu li rġajna kwistajna daw it-3 snin li ġejjin. X'importanza għandu dal-ftehim kollettiv li ġie ffirmat illum? L-agreement fih importanza l-iktar għax il-fabrika għaddit minn daqsxejn sitwazzjoni u bħalissa għaddejja, allura naħseb jew kien wieħed mill-iktar agreements importanti għal dal-aħħar u naħseb jien kien agreement tajjeb ukoll għall-ċirkostanzi li għadej fihom.